Fost id-daq u l-ħsejjes tal-ħornijiet, mijiet ta' ċiklisti tal-għodu ħadu sen fil-pellegrinaġġ tar-roti u muturi fl-okkażjoni tal-Festa tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħaż-Żabbar. Il-pellegrinaġġ tar-roti beda mir-Rabat sa Ħaż-Żabbar fid-9:09 ta' filgħodu, waqt li tal-muturi beda fl-istess ħin mill-Mosta u ntemm ukoll Ħaż-Żabbar. Il-pellegrinaġġ għadda minn diversi lokalitajiet madwar Malta biċ-ċiklisti jsegwu l-inkwadru tal-Madonna tal-Grazzja, il-patruna taċ-ċiklisti. Net News tkellem ma' wħud minn dawk li ħadu sehem fil-pellegrinaġġ fejn esprimew l-esperjenza tagħhom. Daqqa ta' 50 sena, daqqa daqqa ġiel ibes ħafna drabi bordir, imma mhux l-ewwel darba. U għalfejn tipparteċipa? Devozzjoni waħda tal-muturi fl-istess ħin kollu. Esperjenza sabiħa ħafna. Tifel tiegħi ġekki għal-ewwel darba wkoll ġibni hawnhekk l-ewwel darba, jien għamilta t-tielet darba di u neqpa nagħmilha naħseb jiena. Esperjenza sabiħa ħafna. Ħadna pjaċir ħafna l-ewwel darba u neqgħu niġu. Kemm ilek tagħmilha? Di l-ewwel darba, ħadd pjaċir ħafna. U għalfejn tagħmilha din l-esperjenza? Bħala ġest ta' xi ħaġa tajba. Illi 45 sena nagħmilha bil-motor u bir-rota. Nuhu l-pjaċir u l-pjaċir miegħi, grazzi għall-Madonna. Illum l-ewwel darba, viva l-Madonna tal-Grazzja. Tajba kulħadd min jixtieq jagħmilha jaqbad jagħmilha, ġvera tu pjaċir tagħmilha. U terġa' tagħmilha kieku nerġa' nagħmilha anzi dal-boħra nerġa' nitla' ma' Ħaż-Żabbar għar-Rabas u ninżilha magħhom. Mmorru għall-pellegrinaġġ u nagħtu l-affarijiet għad-donations, eżempju llum tajna donations biex ġeħdu bandiera. U għalfejn tagħmilha? Biex nagħmilha l-Madonna. Il-fatt li tiġi tiċċelebra il-pellegrinaġġ f'ġiel Madonna tal-Grazzja tkun okkażjoni ta' darba fis-sena, allura inħallu l-ġurnata vojta. U kemm ilek tu sehem? Issa dik kważi l-10 sena. U għalfejn x'inhu l-motivazzjoni li tagħmilha? Ifni, b'mod ta' dedikazzjoni lejn il-Madonna. Imma fl-aħħar mill-aħħar għaqda bejn in-nies għalkemm aħna naraw il-marċi sfortunatament. Tajb li nsemmu kollha Ħaż-Żabbar għandna l-pellegrinaġġ ukoll illi jaqgħad in-nies minn żewġ gażini u minn irħula wkoll minn Malta kollha. Il-pellegrinaġġ isir kull sena f'tradizzjoni li tmur lura għall-1951. Spikkat ukoll id-diversità kemm fit-tip ta' muturi u roti kif ukoll fl-etajiet tal-parteċipanti fost tfal, żgħażagħ u anzjani.